Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima ikkonferma li mhux ser jaċċetta r-reżenji li nataw fl-aħħar jiem mill-Awtorità tal-Integrità fl-Isport. Dan apparti li b'xi mod jidher li għandu wkoll fiduċja f'Jean-Claude Mikallef. Malet News il-Ministru konferma li ma ċċettax iż-żewġ reżenji iżda fl-ebda mument ma semma lil kap eżekuttiv tal-Awtorità. Irċevejt littra ta' reżenja mhux mill-bord kollu imma miċ-chairman u minn membru ieħor tal-istess bord li ma itri ta' reżenji jiena mhux ħankun qiegħed naċċetta. Dawn ir-reżenji waslu wara rapporti fil-medja dwar l-eks deputat laburista Jean-Claude Mikallef li fl-aħħar xhur tpoġġa fit-tmexxija ta' din l-awtorità bħala kap eżekuttiv. Bl-ittra tar-reżenja tisħaq b'mod ċar li fl-awtorità hemm nuqqas kbir ta' rispett. Dan l-istazzjon jinsab informat li Mizzi u Kamilleri issejħu Kastilja tlieta filgħaxija ftit wara li preżentaw ir-reżenji tagħhom. Fil-ġurnata ta' tlieta din il-Kamra tal-Aħbarijiet irrapportat kif il-bord kien urtat ferm għal fatt li Jean-Claude Mikallef kien iddikjara li ma kellu ebda proċeduri ċivili jew djun ma' individwi, xi ħaġa li ġiet imgidba minn artiklu ppubblikat fl-aħħar jiem mit-Times of Malta. Apparti dan hemm ukoll il-każ ta' Jermaine Brincat li jirriżulta li għadu qed jagħmel xogħol għal kumpanija privata ta' Mikallef bl-akkuża tkun li dan mhux xejn ħlif konflitt ta' interess. Skomdu għall-aħħar il-Ministru tal-Edukazzjoni u l-Isport saħaq li għandu fiduċja sħiħa fl-awtorità kollha għalkemm stqarr li bħalissa hemm ċertu turbulenzi. Għandi fiduċja fil-bord tal-awtorità u nistenna li b'mod immedjat l-istess awtorità tiffunzjona. Għandek fiduċja f'Jean-Claude Mikallef, però x'esek ma rrispondejtilix dik. Jien għandi fiduċja fl-awtorità kollha. Jien għandi qed inkun ċar. Jean-Claude Mikallef. Qed inkun ċar li għandi fiduċja fl-awtorità illi f'dan il-perjodu ta' turbulenza m'hemm xi ngħidu. Il-Ministru Clifton Grima farfar għal kollox minn kull tip ta' responsabilità bi Grima jispiċċa jitfa' il-ballun f'saqajn l-awtorità sabiex tara kif ser tagħmel dwar dawn it-turbulenzi fiħdana.